Ħassejt ġismi qed idub u ħassejt ħruq kbir. Din kienet waħda mid-dikjarazzjonijiet li għamel il-kontestabli Simon Xkembri waqt li kompliet il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' żagħżugħ Liam De Bono li jinsab mixtli bl-attentat taqtil ta' Xkembri wara li f'nofs Ġunju li għadda kaxkru għal diversi metri taħt karozza f'ħalluqa. Viżibilment emozzjonat u muġuħ u fawla memlija biqraba u kollegi, Xkembri tala fuq il-pedana tax-xhieda mingħajr ma xi ħed ħarstu darba lejn De Bono li ma rafax għajnejh mill-art. Xkembri li kien ilu 22 sena fil-korp, stqar li dakinhar tal-attakk beda l-jum tax-xogħol għal ħabta tas-sitta bronda fuq iż-żona tan-nofsinhar ta' Malta li tinkludi fiha ħalluqa. Xiet li ftit tal-ħin qabel kien ma' kollega jaħdmu fuq ħabta f'Raħal Ġdid u hekk kif lesta qabad triqtu lejn ħalluqa. Għalli hekk kif qabeż l-ajruport l-Antik, innota Mercedes griża li kellha ħġiġ bit-tinted u waqaf ma' ġenbu biex jiġbed l-attenzjoni lix-xufier. Il-kontestabli qal li l-akkużat niżżel it-tieqa u nnota li kellu s-sit mitfuħ lura u ma kienx liebes ċintorin tas-sigurtà. Hawn Xkembri tarraflu l-kliem ħabib lanqas seat belt m'għandek u talbu biex kif jaslu mar-roundabout jaqaf bis-swit il-waqfa tal-karozzi tal-linja. Xkembri qal li minkejja li kien hemm spazju biżżejjed, De Bono ma pparkjax il-karozza sew fil-ġenb tat-triq, qal li hawn mar mat-tieqa u wara li beda jitolbu d-dokumenti, De Bono qallu u wejja ħallini għal diversi drabi. Simon stqar li hawn kien li beda l-attakk. Għalli hekk kif resaq il-qudiem mal-ġenb tal-vettura biex jiċċekkja l-pjanċi, ra l-karozza tiċċaqlaq u tiġbed fid-direzzjoni tiegħu minflok lejn il-karreġġjata ta' barra. Minkejja li prova jiġbed l-attenzjoni ta' De Bono, dan kien kollu għal xejn għax f'sekonda sab ruħu fuq il-bonett tal-vettura, jissielet biex jaqbad ma' xi ħaġa biex ma jaqax taħt il-karozza. Viżibilment emozzjonat, Xkembri spjega li dan kollu kien ta' xejn għax żelaq u ġuwiċċu l-isfel taħt il-vettura. Jiftakar li waqt li kien qed jissielet biex joħroġ, ra l-karozza maqtuha mill-art u beda jgħajjad x'għamiltlek jien, għalfejn qed tagħmilli hekk, ħatoqtolni. Mitlub jiddeskrivi x'ħass dak il-ħin, stqar li ħass ġismu qed idub u ħruq kbir tant li għaddu minn moħħu li kien se jmut. Xkembri żied jgħid li fhim minnhom ħass il-karozza ddur u ħassu jinqala minn taħta. Bi grinta f'għajnejh, Xkembri ħares lejn il-maġistrat u qal li minkejja li kien qed iħossu ġieħ immaġinabbli, iġġieled miegħu nnifsu biex jibqa' jieħu nnifs għax beża li jekk jieqaf kien se jitlef ħajtu. Minkejja li kien viżibilment muġuħ, tant li għal diversi drabi offrewlu siġġu biex jistrieħ, Xkembri baqa' fuq saqajh fuq il-pedana tax-xhieda jgħid kollu li għadda minnu, tant li qal li jiftakar persuna ttieħ l-ewwel għajnuna u jiftakar li s-surġent tiegħu jitlob l-għajnuna medika fuq ir-radju u jiftakar li qallu biex ma jgħidx lil martu Mojra b'dak li kien ġara. Xkembri temm ix-xhieda dettaljata tiegħu billi qal li l-aħħar affarijiet li jiftakar kienu li ġiet tabib u taħ injezzjoni biex ma jħosslu ġieħ qabel rikbuh fl-ambulanza. Qal ukoll li dan l-attentat taqtil wassal biex tilef minn minkbu l-isfel ta' drieħ il-leminija, ġrieħi serji fi spaltu, f'sidru, ksur ta' 11 il-kostilja u partijiet mix-xewka ta' daru fost l-oħrajn. Kawża ta' dan, Xkembri qal li għadda minn żewġ operazzjonijiet u stqar li triq tal-fejqan itwila ħafna. Tul ix-xhieda ta' Xkembri li der diversi drabi ħares lejn Xkembri u jerġa' jdawwar ħarstu lura lejn l-art. Iktar kmieni l-ispettur Fabian Flery talab lill-qorti biex isir intervent mill-Europol biex jinkiseb aċċess għall-mowbile ta' De Bono. Mowbile li jista' jkun kruċjali bħala evidenza f'dan il-każ u f'oħrajn li hemm pendenti kontra De Bono nnifsu. De Bono baqa' jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva tal-Jors bil-kumpilazzjoni tkompli nhar is-7 ta' Settembru li ġej.